In-neputi ta' Mabel Strickland li kienet il-fundatriċi u l-ewwel editur tat-Times qed jisħaq li b'mod persistenti kien hemm minħallih barra milli jipparteċipa fil-grupp tat-Times jew fil-Fondazzjoni Strickland. Din il-fondazzjoni hija x-shareholder ewlieni tal-Allied Newspapers, il-kumpanija responsabbli mill-pubblikazzjoni tal-gazzetta The Times. Wieħed mill-membri tal-Kunsill tal-Fondazzjoni msemmija huwa d-Deputat Nazzjonalista Mario De Marco. In-neputi ta' Mabel Strickland, Robert Horniold Strickland, ġie rappurtat jgħid mal-Lavin Malta li hu tħalla barra mill-attivitajiet ta' Allied Newspapers, il-grupp li dwaru hemm allegazzjonijiet serji ta' frodi saħansitra anki mill-Malt Enterprise. U staqsa lilu nnifsu jekk ir-raġuni ewlenija għal dan kienx għaliex hu rċieva taħriġ fir-Renju Unit bħala accountant forensiku. Dan it-tip ta' accountant ġeneralment janalizza fil-fond materji komplessi marbuta man-negozju u s-settur finanzjarju. Brabta mal-allegazzjonijiet serji fil-kumpanija tat-Times, Strickland saħal li kulħadd għandu jġor ir-responsabilità, inkluż id-Deputat Nazzjonalista Mario De Marco li huwa membru fil-Kunsill tal-Fondazzjoni Strickland. Robert Horniold Strickland żied jgħid li jekk l-allegazzjonijiet serji jiġu provati, il-membri tal-bord tad-diretturi ta' Allied Newspapers għandhom jirreżenjaw u anki il-membri tal-Kunsill tal-Fondazzjoni Strickland li kienu huma li ħatru lil Adrian Hillman bħala direttur maniġerjali ta' Allied Newspapers tat-Times. Rapporti qed jgħidu li Hillman jista' jkun jiġi estradit lejn Malta mir-Renju Unit biex jaffaċċja akkużi kriminali dwar allegazzjonijiet fuq frodi u ħasil ta' flus fost oħrajn li jmorru lura anki għal 13 il-sena ilu. Fil-fatt saru numru ta' allegazzjonijiet dwar l-operat tal-kumpanija tat-Times u relazzjoni tul is-snin bejn it-tmexxija tal-kumpanija u negozji oħra partikolarment Adrian Hillman u Keith Schembri. Fil-qorti apparti Keith Schembri hemm ukoll akkużat Vincent Bohajar, dak li kien direttur maniġerjali tal-kumpanija responsabbli mill-pubblikazzjoni tat-Times qabel Hillman. Rapporti saħħu wkoll l-inkjesta maġisterjali l-investigat waslet tal-prosekuzzjoni ta' diversi persuni talbet ukoll biex Michel Rizzo jiġi investigat. Rizzo huwa d-direttur maniġerjali preżenti ta' Allied Newspapers. In-neputi ta' Strickland qal ukoll li quddiem dan kollu li ġara kieku tsitu Mabel Strickland qed titqalleb fil-qabar.